nieħdu n-nutrienti u l-vitamini kollha li jkollna bżonn aħna u nagħtu dak lil uliedna. Però da mhux biżejjed. Assolutament le. Jiġifieri tistaqsi in-nies jgħidilhom isma' l-itfal tħallihom 60 bil-ġuħ ma tarax b'xi ħsib tnejjem miġnuna jew. Però imbagħad nistgħu anke nħalluhom u tiġri ħafna 60 mingħajr ma nfaħruhom. Tgħidli x'qed tipprova tgħidilhom. Mela. Kemm naqbel miegħek jiena nemmen illi aħna l-ġenituri anki jekk it-tfal jagħmlu affarijiet ħżiena, però nażel dik xi ħaġa tajba li jkunu għamlu. Is-self-esteem tagħhom jew intellaw ilhom hemm fuq jew inkissru ilhom inniżluhom hemm l-isfel. U sakemm kont qiegħed hawnhekk kont qed naraw wieħed mill-frames vera oġbitni. Qiegħda xi ħaġa start each day with a grateful heart. Issa, mela inti tajjeb li meta tqum tapprezza x'għandek, jiġifieri malli ftaħt għajnejk qed tara l-arloġġ tgħid għandi para għajnej biex inkun naf x'ħenu. Għandi mobile li qajjimni. Għandi pereżempju xi ħaġa hemm proset id-direttur. Għandi pereżempju jiena in-nifs biex nibqa' dej biex il-ġorta nagħmilha sew, għandi l-ħwejjeġ biex imur libsa konda. U dawn affarijiet importanti immens napprezzawhom. Issa, li nifqu hemmhekk mhuwiex biżżejjed f'liema sens. Illi dak it-tifħir irridu mmexxu ħadd it-tfal. Mela, jekk aħna nidraw illi għal kull pass żgħir li jagħmlu nagħmluha bi kbira fis-sens il-laħwa prosit Jake kemm mort tajjeb hawn xbin. Il-laħwa kemm qed nieħu gost mort l-ewwel darba l-isports. Proset tassew, make it a big deal. Jiena smajt oħra saying, xaġa vera interessanti, min pereżempju jkun għadhom żgħar u jiftħu l-bieb għall-ġenituri jew għall-anzjani. Iktar minn big deal. Dak il-persuna li jkun ġentlom, jew tfajla li tkun edem u turi anki l-empatija ma dak li jkun kemmu sabiħ. U naħseb it's importanti li jkollna ħafna aktar minnhom. Kruċjali, għax jekk il-ċuċċata żgħira kemm żgħira, aħna faħruhom ħafna iżjed we overpraise them, sabu li dawk it-tfal għandhom ċans kbir li jibqaw jagħmluha u tgħid li x'għandu x'taqsam mas-suġġett tiegħek Matthaeus. Di għandha ħafna x'taqsam. Għax illum Angela, speċjalment it-tfal, jittieħdu f'direzzjoni ta' oqgħod bil-qiegħda, ilha bit-tablet, oqgħod bil-qiegħda wkoll. Però qed nirrealizzaw it-tablet huwa tajjeb għax it-tablet jekk ikollhom biċċa xogħol tal-edukazzjoni tittamilha. Però qed insiru ħażenin ħafna, ġifieri. Le, u li nixtieq nasal huwa hawnhekk illi kemm importanti li dak it-tablet ikun għandhom it-tfal, għax il-futur l-hemmhekk miexi, aħna qed naslu fi żmien Angela, illi anke biex taħdem, kważi laqqas għandek bżonn tmur ġo post fisiku llum, se toqgħod mid-dar u taħdem ma' xi ħadd li qed jaħdem xi pajjiż kompletament differenti. Verament. Jiġifieri dik l-għodda importanti li tkun f'idejhom. Però meta mbagħad dawk it-tfal għamu minn hemm. Pereżempju, u marru jagħmlu l-exercise imqara l-ewwel darba faħħarhom għamililhom bi kbira. Għax jekk huma ħassew dik il-gratitudni, ħajbqgħu jirrepetuha. Vera. Għax it-tfal iridu jibqgħu jħossu l-istess feelings. U ħanejdilhom oħra lin-nies. Angela, l-esperjenzi jiġu u tinsihom. Vera. Tajt pereżempju llum mort Niskata, però tafx tieħu miegħek l-emozzjonijiet li ħadd u dak ma tinsihom qatt. Meta moħħok tiftakar ħajta li għajin Niskata, ngħid pereżempju niftakar kien hemm riħat fuq, kien hemm manġalteġ kemm laqitni, kien hemm ambjent sabiħ, ħadd l-emozzjoni ta' ferħ. Mela dawk it-tfal jekk ħajassoċjaw dak l-attività li għamlu, jista' jkun mar l-sport, jista' jkun fetaħ il-bieb. Ma ferħ għax inti tajtu dik il-praise għajt li ħajibqa' jagħmilha. U ħanejt xi ħaġa vera importanti wkoll Angela ħafna nies jaqbżuha. Mela meta tfal jiżbaljaw, inwaqfuhom, nattakkawhom. Meta jagħmlu xi tajba emmi, hija ma tafx lek suppost tagħmel. Kemm inti ħelu. Jiġifieri ara kemm importanti l-attitudni tagħna lejn it-tfal tagħna wkoll. L-attitudni dik jiġifieri jekk tħallihom 60 bil-ġuħ, ħażina saħħithom, jekk tħallihom 60 mingħajr praise ma tfaħħarhom, ħażin ħafna għas-self-esteem. Ekku. Mela ma tistax ngħidu it-tifla tiegħi tibża minn kulħadd, għax it-tifla tiegħi tħossha inferjuri. Inti qiegħda tfaħħarha li tagħmel. Mhux qed ngħidu li ġiba qisha prinċipessa u li tagħmel ħażin ma tikkoreġijiex ta', però faħħarhom tal-li qed jagħmlu speċjalment f'din ħajja li qed ngħixu ta' bil-qiegħda biex jiċċaqalqu. Xi ħaġa oħra illi nista' nżid ma' dak li qed tgħid intu jekk hemm xi telespettaturi tagħna jixtiequ jiddiskutu ċemplunna 27888870. Qed nitkellmu fuq is-self-esteem. Is-self-esteem meta persuna tolli għax aħna qed nitkellmu fuq it-tfal anki aħna. Jiġifieri jiena u l-partner tiegħi, jiena u r-raġel tiegħi, jiena u binti. Jiġifieri kemm importanti illi jekk ikun qed isir xi ħaġa nuri l-apprezzament tiegħi ta' dak li jkunu għamlu.
il-productivity, il-produttività tkun ħafna ħjar. Anki għalija personalment, is-sodisfazzjon allura f'dan il-każ. Għalija personalment u anki għal dawk ta' Ir-relazzjoni tkun aħjar ukoll, ġifieri l-honeymoon period anke f'relazzjoni sa jkun fl-ewwel xarej biss, trid tibqa' inti tfaħħar lil partner tiegħek għat-tajjeb li qed tagħmel. Titkellmu fuq l-affarijiet li tistgħu issewwu ma kemm importanti li tfaħħar. Anke qisu argument, meta inti f'daqqa waħda iżżerżaq jena tiġrili, inżerżaq kompliment, l-istoria tinbidel f'daqqa waħda, dak li kun jiraġuna aktar, tiskanta l-qawwa tal-gratitudni u dak il-frame qiegħed perfett. Verament. U xi ħaġa oħra saqt insemmi llum, Angela. Ħafna nies jgħidulek pereżempju x'issa ġej il-miliet, u mbagħad naħsiblu f'jannar pereżempju. Alright, nifhem l-argument li għandek ħafna impenji, għandek ħafna expenses, tajjeb hemm ħafna fix tonfoq, eċetera. Però kemm importanti li nirrealizzaw illi biex nagħmlu 5 passi l qudiem fil-ħajja, idu naħdu pass lura. Fis-sens, illi jekk jiena illum nafi li ma tantx għandi ħin, però jekk nikkrea nofsija, jekk inżid nofsija oħra ta' impenn, dik in-nofsija mhux ħatatini prezz ta' nofsija, ħatatini prezz ħafna akbar. Jiġifieri jiena ddedikajt nofsija, però għal produttività. Il-valur se jkun ħafna akbar. Inkredibbli, b'madwar 5 darbit mill-inqas. Kif tħossok, biżmien kif tidher, naturalment kif taġixxi ma ta' madwar. U dan li qed jgħidilna Matthaeus huwa provat xjentifikament. Bla dubju, bla dubju. U din hija tajba Angela, għax hemm min jgħidlek pereżempju anke fejn jidħol flus, kollox trid il-flus biex issajjar aħjar, biex tikol aħjar, biex tagħmel ċertu exercise organizzat. Ħannejlek u forsi t-telespettaturi tagħna se jaqblu miegħi ċemplunna 278888870. Kultant meta tikol healthy jiġik ħafna iżjed expensive minn meta ssajjar plattaġin. Ekku hi. Bla dubju ta' xejn. Għaliex? Għax it-tib ta' ħajja llum qiegħda illi ċertu ingredienti tal-massa jista' jipproduċu ħafna minnhom f'qasir ħin. Imma affarijiet li huma aktar organiċi, iktar naturali, għandhom ċertu kwantità, għax da skont kemm anke l-bidwi għandu fejn jirabbi u fejn jkabbar, eċetera. Però x'qed ngħidu hawn? Illi jekk ħanagħmel pass lura, jiġifieri jiena pereżempju ħaninvesti daqsxejn iktar flus f'ikel iktar healthy, ir-riżultat li ħajatini ta' kif ħanħossni ta' ċertu mart li ħannaqqas illum nafu Angela. Ħafna mill-mart ġej mill-preservattivi, mill-arja illi għandna, mill-bexx illi jsir, jiġifieri da qed nażlu ikel min ieħor illi litteralment ħajaffettwa il-kumplament ta' ħajjitna. Forsi mhux imminenti, però żmien. Kieku min jgħidlek kemm jiddispjaċini, kieku kont naf dak iż-żmien jew forsi kont naf ta' ma għamiltiex. L-aħwa kieku nista' kemm. Però ħanejdlek xi ħaġa Matthaeus, il-lifestyle tant inbidlet. Aħna meta konna żgħar kien hemm modi differenti ta' kif konna niklu. Llum sir niżjed konxi. Allura dik tidħol anki fis-sistema tagħna ta' kuljum. Ħanwaqfek ftit għax daħlet telefonata. Il-jum it-tajjeb, hello. Lilkom ukoll, proċess għax vera interessanti. Grazzi, Sinjur. Qed jgħid tajjeb. Bħalissa nsejt x'ismu s-Sinjur. Matthaeus. Jiena nallem il-tfal il-mużew, id-dutrina. Iva? Kieku taf kemm huma ħelwin, tarhom ġejjin. Il-mami ta' qabel titla' tgħidilhom love you u huma l-istess. U tista' tara minn wiċċhom għax aħna nħalluhom jilagħbu nofsija. Minnu ferħan u minnu nkwitat. U tara tfal li huma mhumiex daqshekk apprezzati, imraknin bil-qiegħda ġo rokna u ma jilagħbux mal-oħrajn u l-bija. Kemm ħaġa importanti. Mhux għat-tfal biss, anke għalina l-kbar. U kemm qed nieħu gost b'din it-telefonata, illa li hawnhekk għandna sinjura illi tgħixha ta' kuljum għax tintaqa' ma' dawn it-tfal il-mużew ta' kuljum. Issa l-mużew mhix xi ħaġa li se jmorru hemmhekk u għandhom ħafna pressure anki ta' studju u x'nafin qed jiltaqgħu qed tifhimni xi rid ngħidlek jiġifieri u tfal juruk. U ħanżid magħha sinjura, min jaf imbagħad dak it-tifel li jum dejjaq fiex ħajsib ir-refuġju. Jiġifieri jekk aħna għandna eżempju problema ta' ikel, ma nafx taqbix miegħi s-sinjura, dak tifel qabel imbagħad jgħid issa mmur id-dar u nisvoga fl-ikel. Jew pereżempju jiena għax mal-bqija tal-ħbieb jiena narhom ferħanin ħafna u jiena mdejjaq inħossni differenti minnhom, ħaneqqa' iktar għal rasi, ħanevithom iktar dawn l-affarijiet ta' man-nies. Dan il-każ il-psikoloġija tilab parti importanti ħafna. U tinduna l-bżonijiet tagħhom xi jkunu mill-ħarsa tagħhom. Vera. Aħna daqqa nagħmluhom sandwiches daqqa jkollhom ftit ħelu għax titjom ftit minn kollox. Imma tarhom ħelwin japprezzawha. Qed tifhem. Tafx nappellalek sinjura jekk jogħġbok dawk it-tfal involvihom iktar fl-attivitajiet ta' exercise ta' sport għax dak jekk forsi mid-dar m'għandhomx ċertu apprezzament, dak l-exercise ħajjinhom biex jollu self-esteem fuqhom infushom. Jiġifieri. Aħna lek inġibuhom nofsija qabel ma jibdew il-lezzjoni biex ikollhom ċans jiżvugaw ftit. Għax illum min jerġgħu
żgħar, m'għandhomx fejn iduru fejn jilagħbu. Il-ġenituri ma jibżilux jarawhom jaqbżu qudiemhom ma ikunu għajjenin. Importanti ħafna. U nappella wkoll biex din anka norbtuha ma' ċertu rewards, pereżempju, illi għal-mod tal-kelma fl-aħħar tal-ġimgħa, kull min intom taraw illi qed jilgħab mhux qed joqgħod bil-qiegħda, ittellawlhom xi premju. Ħalli huma qishom bħala inċentiv ta' dak il-premju li joġobhom qegħdin jirsistu għalih. Awtomatikament ħajassoċjaw imbagħad l-exercise ma' rigal. Issa r-rigal, meta jkun użar ħajkun xi ħaġa fiżika. Il-qudiem ħajapprezzaw illi bl-exercise innaqqaslu ġieħ ta' spallejja. Xi ħaġa li nsib taħdem ħafna jien. Għanna tfal minnhom bl-ADHD. U m'għandhomx sabar, ovvjament imsiken mistor tagħhom. Allura kif jidħlu high five u tarhom ħelwin hekk jiġu b'dik iżommhom. Iżommhom. Ara, speċjalment fejn tfal huwa kollox, mhux ix jassoċjawha. Ġifieri jekk qed jassoċjaw l-exercise ma' ta' pjaċir, tista' tkun ċerta l-ħajbqgħu jagħmluha. Fuq suġġett ieħor Anġela, hemm min, eżempju anke fl-iskejjel diġi li smajta, illi l-itfal jekk joqogħdu mqarbin itwhom il-push-ups. Sewwa, mela l-push-ups xi ħaġa li tantija tajba l-ġisem, ma tassoċja ma' kasti. Jew ittihom punishment, ekk. Jew tgħidilhom break-in ma tiċċaqlax. Le, ġieħ sewwa. Sinjura, vera kienet interessanti din it-telefonata tiegħek u li smajnija minn għandek li inti isek role model għal dawn it-tfal li jiġu l-mużew ta' kuljum tagħmel id-differenza. Grazzi u kompli għaddejja bil-ħidma li hija għal-ġid ta' dawn it-tfal. Grazzi. Grazzi. Kemm ħadd gost nisma' din il-telefonata mat-telespettatriċi tagħna. U dik ikollha ta' ġifieri l-itfal iridu inrabbuhom li jassoċjaw affarijiet tajbin ma' oħrajn. L-istess però aħna l-kbar u hawnhekk nixtieq illi nagħlaq Anġela. Mela jiena jekk qed nara l-ommi, jekk qed nara l-partner, jekk qed nara tfajla imini u minu, illi beda jagħmel l-exercise mhux ħara fl-aħħar mort tagħmel l-exercise. X'iżzik? Le, faħħara, prosit, l-aħwa kemm qed nieħu pjaċir. Anzi, kemm nixtieq niġi miegħek, kemm nixtieq ikolli ċans u niġi nagħmel daqsxejn eżerċizzju miegħek. Kabbara, esaġera, għax minkejja aħna kbirna il-moħħ tagħna għadu jifraħ dawn l-affarijiet u għadu jridhom. Mela flok ma tgħid fl-aħħar jew bawtar, le, faħħara u għejna. Matthaeus, grazzi, Matthaeus huwa il-kuxjenza tagħna, nħu gost meta jkun qiegħu il-ġimgħa biex finalment itina daqsxejn boost biex inħarsu lejn il-weekend u forsi nsibu dik is-sija għalina nfusna u nagħmlu xi ħaġa għal ġid ta' saħħitna. Grazzi. Nawguralek tmiem il-ġimgħa tajba Matthaeus, niltaqgħu ta' 15 oħra. Sa dan it-tant ħammur għaliex għandi lil Anna Marija li qiegħda fuq il-linja tat-telefon biex inqattaw 5 minuti fl-imkien u nittantaw daqsxejn xortina u nerbħu rigal. Bonġu Anna Marija. Bonġu, kif inti? Jiena tajba, grazzi, u inti? Jiena tajba ħafna, grazzi. Tajba. U dejjem pulita, ta' Napprezza nirringrazzjak u hawnhekk nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-sponsors tiegħi kollha li jkunu qegħdin hemmhekk għalija kultant jimbuttawni ta' bil-ħin li jkun mimli bix-xogħol li jkolli alla ħares ma jkunux huma. Anki xarek veru pulit. Grazzi, hawnhekk nirringrazzja lill-hairdresser l-istilista tax-xahar li jkun qiegħed hemm għalija wkoll. Grazzi. Sa dan it-tant